iva, jiena qed nagħmel differenza. Tasal daqq oħra fuq pajjiżna kawża tal-grey listing mill-FATF. Dan kif l-Aġenzija tar-Ratings Internazzjonali Moody's bidlet it-tbassir għal pajjiżna minn wieħed stabbli għal dak negattiv. Fl-aħħar aġġornamenti li tgħaddi l-Aġenzija intqal li l-fatturi prinċipali li wasslu għal dan kienu l-piż tad-dejn tal-Gvern, il-grey listing mill-FATF u r-riski marbuta mal-irkupru tas-settur turistiku. Iżda l-darb'oħra l-Prim Ministru għażel li jagħlaq għajnejh quddiem dan kollu u fit-tweet għażel li jinjora kompletament dan it-tbassir li qed issir mill-Moody's u kwota biss dak li jaqbel lilu. Moody's fit-tbassir tagħha qalt li huwa improbabbli li jkun hemm aġġornament fir-rating ta' Malta kawża tal-prospetti negattivi li hemm bħalissa. L-Aġenzija żammet ir-rating 8.2 illi għandu pajjiżna. Moody's tikkonsidra tbiddel it-tbassir jekk is-settur tat-turiżmu ikollu irkupru iktar b'saħħtu u sostnut, ikun hemm irkupru ekonomiku ġenerali u titjib maġġel fil-finanzi pubbliċi mill-2022 il quddiem. Min-naħa l-oħra Moody's tikkunsidra li tnaqqas il-klassifikazzjoni ta' Malta jekk l-andament tal-pandemija u restrizzjonijiet fuq il-vjaġġar ma jippermettux irkupru sostenibbli tal-industrija tat-turiżmu f'pajjiżna. Hija wissit ukoll jekk Malta tibqa' fuq il-lista l-griża sal-aħħar tal-2022 dan se jwassal biex tiżdied il-pressjoni fuq il-klassifikazzjoni ta' pajjiżna, peress li dan se jkun qed ikabbar ir-riskju għall-ekonomija u s-settur bankarju, b'dan kollu jitfa' dawl fuq djufija tal-istituzzjonijiet.